Mela bl-għajnuna tal-Alla wasalna fis-sitt jum ta' din in-novena u kif jafu dawk li qegħdin isegwu kuljum in-novena li qegħdin nagħmlu hawnhekk fl-Istitut tal-Familja qegħdin nirriflettu sa mill-ewwel ġurnata dwar 9 ikoni li huma marbutin man-natività, 9 xbijat li huma marbutin mat-twelid ta' Ġesu. U llum imissna nirriflettu fuq l-ikona li tirrappreżenta it-tieġ, iż-żwieġ bejn Ġuseppi u Marija. Aħna nirriflettu fuq dawn l-ikoni mhux tant biex ikollna iktar informazzjoni dwarhom li hija importanti għax hija interessanti u turina wkoll it-tradizzjoni tal-Knisja u t-tagħlim tal-Knisja illi dejjem kien ċar mhux biss fil-kliem imma wkoll fl-istampi, imma wkoll fil-pittura, imma wkoll fl-ikonografija, fl-ikoni. Imma fuq kollox dawn l-ikoni jridu jservuna biex nirriflettu fuq il-ħajja tagħna illum, fuq il-ħajja tagħna tal-lum. U meta ngħidu żwieġ illum, x'jiġi f'moħħna? Meta ngħidu tieġ illum, x'jiġi f'moħħna? L-ewwel qabel kollox il-mistoqsija. Il-mistoqsija li nixtieq nagħmel jien liż-żgħażagħ lill-arajjes. Kif iħarsu lejn iż-żwieġ illum? Kif konna nħarsu lejn iż-żwieġ aħna? Kif kienu jħarsu lejn iż-żwieġ ta' qabilna? Kif se jħarsu lejn iż-żwieġ it-tfal tagħna, it-tfal ta' tfal tagħna? Naħseb illi l-kol kemm aħna konxji illi kull ma jmur iż-żwieġ qiegħed isir diffiċli. Kull ma jmur forsi aħjar ngħidu iż-żwieġ qegħdin nagħmluh iktar diffiċli. Għaliex għax iż-żwieġ x'inhu? Iż-żwieġ minhu? Iż-żwieġ huwa ir-relazzjoni li tinħoloq bejn il-persuni. Meta ngħidu illum saret problema tiżżewweġ, meta ngħidu llum fi żwieġ hemm ħafna diffikultajiet, kultant inkunu qegħdin naħarbu xi ftit jew wisq mir-responsabbiltà personali għaliex. Għax iż-żwieġ nagħmlu jien, iż-żwieġ tagħmlu int. Iż-żwieġ jagħmluh il-persuni li jiddeċiedu li jidħlu f'relazzjoni flimkien. U minkejja li ħafna għadhom jiżżewġu għal grazzja tal-Alla, però aħna nafu l-istatistika tgħidulna li iktar ma jgħaddi żmien, iktar qegħdin jonqsu żwiġijiet kemm fil-Knisja kif ukoll fl-Istat. U jekk ikollna nistaqsu ngħidu imma għaliex? Għaliex? U jibdew ħerġejn ir-raġunijiet kulħadd jgħid tiegħu u bir-raġun. Għaliex għax kull wieħed u kull waħda minna għandna is-sensazzjoni tagħna, għandna il-pożizzjoni tagħna dwar iż-żwieġ. U ħafna drabi nitkellmu mhux biss minn dak li nisimgħu, mhux biss minn dak li naqraw, imma wkoll nitkellmu mill-esperjenza tagħna personali. Jekk għalija żwieġ huwa esperjenza ftit jew wisq pożittiva, allura nibqa' nħares lejn iż-żwieġ bħala xi ħaġa sabiħa ta' min jidħol għalija. Imma jekk jien diġà fl-esperjenza tiegħi personali jew fl-esperjenza ta' dawk ta' madwari, ta' dawk li nħobb, tal-ħbib tiegħi, tal-familjari tiegħi, diġà hemm id-diffikultajiet, allura jien ukoll jibda jkolli l-mistoqsijiet tiegħi dwar iż-żwieġ. Għalfejn illum qegħdin insibuha iktar bitqila biex niżżewġu? Huma ħafna raġunijiet, però jien se nsemmi 2. U ma nippretendix li b'dawn iż-żewġ raġunijiet jiena neżawrixxi l-ispjegazzjoni, id-diffikultà li minħabba fiha llum l-arajjes tagħna jew iż-żgħażagħ tagħna qegħdin isibuha bitqila biex jidħlu għaż-żwieġ. Mela l-ewwel qabel kollox. Naqas ħafna is-sens tal-aħna u żdied ħafna is-sens tal-jien. Is-sens tal-jien. U din hija xi ħaġa illi jiġrilna bħal ħowt. Il-ħowt sakemm ma joħroġ mill-ilma ma jafx li qiegħed fl-ilma. Hija xi ħaġa tant marbuta magħna, tant qiegħda ma' wiċċna
li ma narawix. Tant hija tiegħi, tant hija tiegħek, tant hija ta' kull wieħed u kull waħda minna li maħniex kapaċi nitbedu ftit u ngħidu ma x'inhu jiġri. Għaliex għax il-jien tiegħi miegħi għalija huwa l-iktar kliem li nużaw. Il-ħin kollu. Il-ħin kollu. Il-karozza tiegħi, ix-xogħol tiegħi, l-account tiegħi, il-flus tiegħi, id-dar tiegħi. U l-lum mhux id-dar tagħna, imma d-dar tiegħi u l-flett tiegħu. Id-dar tiegħi u l-flett tagħha. Kollox tiegħi, it-television tiegħi. Provaw riflettu ftit. Il-mobile tiegħi, illum laqqas telefon komuni fid-dar ma baqa'. Kulħadd għandu it-telefon tiegħu. Imma din hija illużjoni kbira illi jien nista' ngħix kampat flajru waħdi hija illużjoni kbira. Għaliex? Għax fil-fatt, il-kol kemm aħna nafu illi llum jew għada qegħdin niġu bżonn xulxin. Waħdek ma tistax tgħix. Jekk l-iktar tista' tgħix waħdek parti minn snin ta' ħajtek. Ipprova għix waħdek fil-bidu, ipprova għix waħdek fl-aħħar. U sfortunatament, diġà bdejna nabbandunaw fil-bidu u nabbandunaw fl-aħħar. Propju kollu ġej minn din il-mentalità tal-jien, il-jien. Is-sens tal-aħna nieżel dejjem nieżel iktar l-isfel, dejjem jonqos. Għaliex hija illużjoni. X'aħna nagħmlu? Għax fil-fatt aħna għadna nfittxu lil xulxejn, imma ġratilna waħda kbira. Xi ġralna? Illi kull ma jmur qegħdin nfittxu lil xulxejn mhux iktar bħala relazzjoni illi tarrikkixxi lil ħajti. Mhux iktar bħala esperjenza sabiħa tal-ħajja ta' flimkien. Mhux iktar bħala komunjoni kif jitlobna l-mulej. Il-komunjoni minn dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi mill-imħabba ta' bejnietkom. Mhux iktar il-komunjoni il-knisja żgħira tal-familja, mhux għalhekk qegħdin infittxu lil xulxejn, imma qegħdin infittxu lil xulxejn biex ninqdew b'xulxejn. Jew biex nuża kliem iktar goff biex nużaw lil xulxejn. Jien infittxek sakemm għandi bżonnok. U din hija gravi. Għax kollha kemm aħna nħossuna ħażejn meta xi ħadd lilek ifittxek biex jużak, jew war biex jabbużak. Biex jinqeda bejk imbagħad jarmejk. Imma lejn dejn il-mentalità mexjejn, il-koll kemm aħna. U mhux din il-ħajja illi aħna msejħin għalija. Kemm min natura tagħna l-bnedmejn, imma iktar u iktar is-sejħa tagħna ta' Kristjani, is-sejħa tagħna ta' dixxipli ta' Ġesu. U din hija waħda mill-problemi l-kbar. U għalhekk allura jien x'nagħmel? Jien żagħżugħ ta' 22 sena, 23 sena kieku sew jaħasra, milhom li għaddew. Żagħżugħ ta' 23 sena, 24 sena nidħol f'relazzjoni, le ma niżżewġewx. Għaliex ma niżżewġewx? Għaliex? Għax jien noqgħod miegħek sakemm, sa meta? Mhux sakemm taqlibieli, mhux sakemm ma tibqax fidila le, sakemm jaqbilli. Il-jien. Fejn hu dak il-missier? Tifhmu nix ħażin, minix nikbi l-istorja, minix nitlob li nerġgħu mmorru lura, però ċertu valuri tal-passat aħna ma nistgħux nabbandunaw, ma nistgħux inħallu fejn hu dak il-missier. Kuntent imur id-dar lura. Jew bil-frott tar-raba jaf li se jgħajjex lill-mara u l-tfal. Is-sens tal-aħna. Fejn hu dak il-missier li jiġi mix-xogħol kuntent bil-paga. Li issa kulħadd se jiekol minna. Is-sens tal-aħna. Le, illum kulħadd għandu tiegħu. U laqqas impoġġuh flimkien, imma kulħadd għandu tiegħu. Però fl-istess waqt aħna nafu li din hija gidba għaliex? Għax għandna bżonn xulxejn. Illum jew għadha se niġu bżonn xulxejn. Imma qed nidħlu f'relat qegħdin immissu ma' xulxin biss sakemm biex nużaw lil xulxin, biex ninqdew b'xulxin, sakemm inkun sew jien.
U ħafna drabi xiġri, nikkontrattaw, inta tini dejk u jien nagħtik l-oħra. Nikkontrattaw, business, ir-relazzjoni saret business. U din hija gravi, Din hija gravi. U allura bil-raġunu jidħol bil-qawwa l-Vanġelu ta' Ġesu. Il-Vanġelu ta' Ġesu jmur lilien minn dan kollu. Ħobb il-proxmu tiegħek, ara li jkun sew dak ta' ma' ġembek, kun fidil lejn żewġek, kun fidil lejn martek. Il-Vanġelu ta' Ġesu. Ħobb, il-ħajja tista' tkun ħafna isbaħ jekk ma tgħixix waħdek, jekk tgħixha f'kondiviżjoni, ma tkunux iktar tnejn. Waqqas tlieta, m'għandekx ċans tot kemm tkunu jekk tarrikkixxu lil xulxin bir-relazzjoni ta' bejnietkom. Kemm tkun sabiħa u sinjura din ir-relazzjoni. U intom tafu, għax ikun hemm momenti fil-ħajja tagħna. Ikun hemm momenti fejn ngħixu din il-gratuità, din l-imħabba, din ir-relazzjoni sabiħa. U ma ngħidux għax iż-żgħażagħ tagħna għax draw hekk iż-żgħażagħ tagħna. Ma ngħidux hekk. Ara ma nwaħlux fiż-żgħażagħ. Irridu nwaħlu l-ewwel qabel kollox fina nfusna. Għax iż-żgħażagħ tagħna jħarsu l-quddiem, iż-żgħażagħ tagħna jħarsu lejna. X'aħna nagħmlu aħna? X'inhu ma jagħmlu dawk ta' qabilhom? Tgħidu li aħna bqajna ma' xulxin, iż-żgħażagħ tagħna mhux jibqgħu ma' xulxin. Veru, għandkom raġun. Imma l-problema mhix tibqax ma' xulxin jew le, il-problema dan is-sens tal-aħna għadu xemm jew m'għadu xemm. U x'qiegħed hemm jew le. Ejna iktar profonda d-diffikultà. Mela din hija jiena nħoss li hija waħda mir-raġunijiet, mhix ir-raġuni prinċipali waħda mir-raġunijiet. Imma ma' din imbagħad hemm ħafna marbutin. Jekk jien għandi s-sens tal-aħna li jien m'iniex waħdi ma ngħix ma' ħadd ieħor, allura x'jiġri. Allura b'dak il-mod jiena x'nagħmel. B'dan il-mod jiena mbagħad nibda nissagrifika, nkun kapaċi nissagrifika ħajti għal ieħor għall-oħra. B'dan il-mod jien nkun kapaċi imbagħti għall persuna l-oħra. Interessanti dan kollu. Imma xi żjed. Fejn huma iktar id-diffikultajiet? Li min hi diffikultà kbira li aħna nġarbu fil-ħajja tagħna. Fil-ħajja tagħna ta' relazzjoni. Id-diffikultà li ma rridux regoli. Id-diffikultà li ma rridu lil ħadd jobbligana, jikmandana, jew jgħidilna x'għandna nagħmlu. U din hija diffikultà kbira. Kulħadd għandu r-regoli tiegħu personali, marbuta ħafna mas-sens tal-egoiżmu li tkellemna fuq fil-bidu. Jekk jien fil-ħajja tiegħi personali m'għandi l-ebda sens ta' regola, ma nixtieqx li niġi regolat bl-ebda mod, allura jien sensiba bitqila se tkun diffiċli biex jiena nkun kapaċi ngħix ma' persuna oħra. Se tkun ħafna diffiċli. U l-fatt li qegħdin jonqsu r-regoli fil-ħajja tagħna, allura qed jikber id-diskors tal-awtorealizzazzjoni, nagħmel dak li rrid jien, nagħmel dak li jidher li jien għall-aħjar tiegħi. Għall-aħjar tiegħi. Imma kif se nkabru l-imħabba? Kif se nagħmluha ikbar l-imħabba? Għax biex ngħidu x'inhuma d-diffikultajiet jew ngħidu x'inhuma l-problemi mhux daqshekk diffiċli. Imma hemm bżonn li iktar ma jgħaddi żmien, iktar nitalmu nikbru fir-relazzjoni ta' bejnietna. U allura se nsemmi xi suġġerimenti żgħar li jistgħu jgħinuna nikbru fl-imħabba ta' xulxin. Jekk aħna rridu inħallu almenu nippruvaw inħallu mudell sabiħ ta' familja li żgħażagħ u l-itfal tagħna. Jekk aħna rridu illi l-istruttura tal-familja illi hija fundamentali mhix option timminajra ma nistgħux inkampaw fit-tul, is-soċjetà ma tkampax fit-tul. Is-soċjetà għandha bżonn il-familja, għandha bżonn dan in-nukleu essenzjali li jiffurmaha. Jekk aħna rridu illi nsaħħu din l-istruttura, illi nsaħħu relazzjonijiet ta' bejnietna,
Jekk aħna rridu nikbru fl-imħabba ta' bejnietna, jiena naħseb li littra lill-Korintin, l-ewwel littra lill-Korintin li ħafna minnkom rawa fil-festa tat-tieġ, għax hija waħda mill-iktar lezzjonijiet li jinstemaw fit-tiġijiet, fi żwiġijiet. Jiena naħseb li għandha ħafna x'tallimna. Sfortunatament, aħna dak il-qari fit-tieġ ħafna drabi nispiċċaw nażluh biex inżejnu. Aħna nagħmlu ħafna affarijiet biex inżejnu, mhux bis-sidwal imma inżejnu. U allura dik impoġġu hemmhekk imbagħad wara t-tieġ dik ma baqgħalix iktar sens u samem xi żejjen kemm importanti. Kemm hi fundamentali dik għar-relazzjonijiet ta' bejnietna. Hemmhekk San Pawl jagħtina mhux biss ir-riċetta ta' kif nistgħu nikbru fir-relazzjoni ta' bejnietna, imma jagħtina is-sens veru tal-imħabba nisranija. Fi kliem ieħor jagħtina in-nifs li jieħu l-Ispirtu Santu. Il-mod ta' kif iħobb Alla. U għalhekk għandna bżonnu dak il-qari. Għalhekk għandna bżonna littra lill-Korintin. Jien se nsemmi biex xi punti minn Nażar. Kapitlu 13. San Pawl ewla qabel kollox jgħidilna l-imħabba ta' veru tħenn. L-imħabba ta' veru tħenn. Xi ġifieri tħenn? Tħenn jiġifieri għandek wisa fejk tagħmel wisa f'qalbek għal persuna l-oħra sħiħa kollha kemm hi, bis-sabiħ u bl-ikraħ tagħha, bil-pożittiv u n-negattiv tagħha. U dan uri kabbarna fis-sens tal-aħna. Jekk jien naċċetta biss nilqa' biss il-persuna l-oħra fil-pożittiv tagħha, jiex qed nagħmel? Qiegħed naħseb għalija biss. Qiegħed naħseb biss biex dik il-persuna tissodisfa l-eżiġenzi tiegħi, l-bżonnijiet tiegħi. Imma meta San Pawl jgħidil nisma' l-imħabba l-agape, Ġesu Kristu, l-Ispirtu ta' Alla, l-imħabba ta' Alla tilqek b'mod sħiħ qed jgħidilna isma' ippruvaw ilqgħu lil xulxejn bit-tajjeb u bil-ħażin tagħkom. Issa l-ħażin ħadd ma jieħu gost bih. U l-ħażin ma taċċettaħx mill-ewwel. U l-ħażin titkellem, tgħid li qed issiba bitqila biex tilqgħu. Imma kemm tkun xi ħaġa sabiħa. Meta l-persuna li għandek ma' ġembek taf li inti qed tilqa' anki dak li ma jogħġbokx fija. Li inti qed tilqa' l-persuna anki b'dak li lilek forsi kultant iweġġek, idejqek. Kemm hi ħaġa sabiħa meta jien naf li l-persuna l-oħra lili tilqani kif jien. U li inti tilqa' lill-persuna l-oħra kif inhi. L-imħabba taf tħenn. Għandna bżonn nikbru fil-ħniena. Aħna rridu li Alla jagħmel ħniena magħna. Aħna rridu li l-oħrajn jagħmlu ħniena magħna. Għandna bżonn li aħna wkoll nikbru fil-ħniena ma' xulxejn. L-imħabba taf tistabar, jgħidilna San Pawl. L-imħabba taf tistabar. Xi ġifieri s-sabar? L-imħabba taf tistenna. Illum kulħadd bla paċenzja. L-ewwel wieħdien. Ma baqalniex paċenzja nistennew, ma baqalniex sabar. Is-sabar x'inhu? L-imħabba fit-towl. Dak hu s-sabar. L-imħabba fit-towl. L-imħabba mhux tal-lum jew ta' jew ta' pitada, imma l-imħabba ta' dejjem fit-towl. U din hija xi ħaġa li saret rari fi żmienna, saret rari. Hekk jiena issilni għal dawn l-aħħar snin nagħmilha mal-arajjes. U tinduna, u jiddispjaċini, tinduna. Iridu jidħlu għażwieġ, jixtiequ jidħlu għażwieġ. Jemmnu fi żwieġ imma jibsu, hemm biża' kbir mis-żwieġ, biża' kbir. Jekk joġobkom, tkomplux tbeżżowhom miż-żwieġ. Jekk joġobkom. Tgħidu li aħna nbeżżowhom miż-żwieġ, ħajdilkom kejf beżżowhom miż-żwieġ. Isma' ħseb għal rasek ta' żomm il-kontijiet kollha ta' arax toħroġ int, żommu kollu ta' hija tbeżża lit-tifel jew lit-tifla miż-żwieġ. Isma' sentiwlek il-flett ta' jew dik il-biċċa raba sentijilek ta' imma
mhux inti għalik għat-tfal tagħkom li ma tmux tħallejk u teħodilek. Qed tbeżza lit-tifel miżwieġ. Qed tbeżza lit-tifla miżwieġ. Tgħidu li mela x'nagħmlu? Afdaw, emnu, irriskjaw, il-flus mhux kollox, irriskjaw. Intom tafu li l-flus mhux kollox. U meta tafu? Meta jkollkom meta tindunaw li hemm problema fir-relazzjoni ta' wliedkom jew tagħkom. X'se tagħmel bil-flus? X'se tagħmel bil-flus? X'se tagħmel bil-flus? Isiru problema l-flus. Imma għaliex isiru problema l-flus? Għaliex isiru problema? Meta jsiru problema l-flus? Ikollna naqra ġerarkija tal-affarijiet kif jimxu wara xulxejn. L-ewwel problema xi tkun il-flus. Intom meta tħobbu lil xulxin tassew, qatt tibdew taħsbu jew tiddubitaw li se jonqsukom il-flus. Meta jsiru problema? Meta m'hemmx l-imħabba. Meta l-imħabba tkun fi kriżi. Mela x'in il-problema? Il-flus. Jew inkella nippruvaw ninfurzaw, naħdmu, nistinkaw u ngħinuhom lil uliedna. Ma jaċċettawiex hekk ir-relazzjoni. Ir-relazzjoni ma tikbirx mill-ajru waħedha. Irridu nistinkaw naħdmu għalija. U din tfisser l-imħabba taf tistabar. L-imħabba taf tagħti ċans lill-persuna l-oħra tinbidel. Taf tagħti ċans lill-persuna l-oħra tikber. U inti tikber magħha. Dan hu li għalmuna Giuseppe u Marija, hekk ippruvaw irriflettu ftit, se nieqaf biex ma ntawwalx. Ippruvaw irriflettu ftit. L-ewwel ġrajiet, l-ewwel episodji tal-ħajja ta' Giuseppe u Marija. Aħna noqgħdu ftit attenti ta' ħafna drabi aħna dawn nitfgħu fuq xkaffa u ngħidu hija dak tas-sular ta' fuq. U iwa dawk kellhom il-Ġesu magħhom. Dawk kellhom dawk kienu raġel u mara bħali u bħalek. Dawk kienu familja bħalkom. La iktar u lanqas inqas. Ippruvaw irriflettu ftit fuq l-ewwel jiem. Il-Vanġelu ta' Salluqa biss. Daw challenges wieħed wara l-ieħor. Waħda wara l-oħra. Problema ta' fiduċja rajni għal-bieraħ. Tqila qaltlu l-opra tal ejdu li San Giuseppe kellu jaħdem u jkisser rasu fuq il-fiduċja. Biex jikber fil-fiduċja. Hekk jew le. Problema mal-ġenituri tagħha u tiegħu. Min jaf dik kif pruvaw jispjegaw. Aħna l-ewwel li kellna l-problemi, jien l-ewwel li kelli l-problema momma u missiera. Le. Allura ħanitlaq issa le. Problema ta' housing, dawn kellhom tarbija ma forsi jpoġġuha. Fejn se jpoġġuha? Ma kif kampaw dawn? Kif kampaw flimkien? Għax kien hemm l-imħabba u l-imħabba ta' veru. U meta hemm l-imħabba ta' veru, meta tnejn iħobbu l xulxin ta' veru, verament intom tafu, intom għandkom l-esperjenza tal-passat tagħkom. Għaliex għax intom tafu kif bdejtu ħafna minnkom? Saqaf, hekk jew le. Siġġew jew kaxxa tal-injam biex toqgħod bil-qiegħda ħalli tiekol u bil-mod il-mod. U jien ngħidilkom dejn illi iktar mad-dar għamiltuha sabiħa u saret sew u komda, jekk naqset l-imħabba kontu qabel aħjar. Mhux bil-forsi l-flus jagħmluk aħjar fir-relazzjoni. Noqgħdu naqra attenti x'qegħdin nassolutizzaw dawn il-flus, ishom is-soluzzjoni ta' kollox. Is-Salvatur mhux il-flus. Salvatur l-Ispirtu ta' Alla. Salvatur hija l-imħabba, mhux il-flus. U meta jkollna l-problema mbagħad nindunaw li veru mhux il-flus. Imma anzi il-flus joħolqu l-problema. Il-flus ħafna drabi jispiċċaw biex joħolqu il-problema. Kif joħolqu l-problema? Jien mitfuħ fuq xogħli, mitfuħ fuq xogħla, mhux hekk jiġri. Sitwazzjoni tipika u nieqaf bija. Ħafna nisa rabbew l-tfal weħidhom. Hekk jew le, rabbew l-tfal weħidhom. U nittama li ma tibqax sejra dejn, għax ma tagħmilx ġid. X'jiġri? Il-missier jintefa' fuq ix-xogħol.
jonqos mid-dar, iktar ma jgħaddi żmien jonqos għaliex hemm bżonn tal-flus. Hemm bżonn li nkunu iktar komdi. Għax minn għalina jekk ħankunu iktar komdi, iktar se nħobbu l-xulxejn. Ma nafx, jien għandi d-dubji tiegħi. Għandi d-dubji tiegħi. Jekk li nkunu iktar komdi jfissirx li nħobbu iktar il-xulxejn. Ma nafx. Ma naħsibx li hija equation li taħdem dejjem, ma naħsibx. Imma xiġri, mela jien nintefa' fuq ix-xogħol, għax għandna bżonn nilmu nintefa' fuq ix-xogħol. Tfittix li ma ssibnejx, x'tagħmel? Titfa' l-enerġija kollha taħ fuq it-tfal. It-tfal ħafna drabi lill-mara jissodisfawla ħafna mill-bżonnijiet tagħha u tispiċċa kapaċi tgħix mingħajr raġel. U tibda titbiet affettivament mingħajr laqqas biss tinduna. Tintefa' fuq it-tfal, it-tfal, u xogħol. U jibdew jitbedu minn xulxin bil-mod. U ħadd ma jinduna. Il-problema xi tkun biex inkunu iktar komdi. Ejjew nitolbu lil Mulej jagħtina l-intelligenza tal-Iskrittura. Nitolbu lil Mulej jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu Qaddis. Għandna bżonnu l-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Jien ma nixtieqx nipprietka u x'hekk jgħidu l-kappillani gerger fuq dawk li ma jiġux knisja ma dawk li jkunu l-knisja. Kien nixtieq li dan id-diskors li qed nagħmlu dalgħodu nixtieq li jasal mal-erba' tirjieħ. U mhux tant diskors reliġjuż, imma diskors iktar soċjali. Diskors li jorqod lil kull relazzjoni, kull tip ta' relazzjoni. Inħoss li l-Mulej jrid ħaġa waħda biss minn għandna, ħaġa waħda biss jixtieq li aħna nagħmlu esperjenza kontinwa tal-imħabba tiegħu. Għaliex din biss tagħtina l-paċi vera. Jew nitolbuh biex jerġa' jagħtina dan id-don, nerġgħu napprezzaw dan id-don ta' komunjoni, tas-sens ta' flimkien.